Tony Imbrolla għandu 13-il sena u sar l-ewwel student atleta mill-Kulleġġ Mediterranju għall-Isport, il-Mediterranean College of Sport, li firma ma' wieħed mill-klabb ewlenin tal-futbol fil-Portugal, SC Braga. Inħossni tajjeb ħafna u inkredibbli li jgħataw, għax xi ħaġa speċjali ħafna lija. Il-ħolma tiegħi hija li nagħmilha bħala professional footballer u nilgħab ma' tim tajjeb ħafna fil-top 5 leagues. Il-Kulleġġ Mediterranju għall-Isport twaqqaf sentejn ilu f'Birkirkara minn barra t-tagħlim normali li wieħed jistenna f'livell sekondarju. Il-kulleġġ joffri wkoll lill-istudenti atleti tiegħu il-possibilità li jispeċjalizzaw f'dixxiplina sportiva inkluż il-futbol. Inqum fis-7 nikol il-breakfast ftit bajt, u mbagħad immorru il-campus u nibdew ftit fil-gym, stretching u bil-weights, u mbagħad immorru fil-pitch u ikollna training satej. Mbagħad immur lura d-dar u għandi lesson tal-Portugiż. Għal-programm tal-futbol, il-kulleġġ joffri wkoll taħriġ permezz tal-Benfica Football Sport fil-Portugal lil studenti minn 3 snin il fuq. Deskritt bħala student li jħobb l-isport u l-istudju, Tony sab il-bilanċ bejn it-tnejn. Iffirma kuntratt ta' sena ma' SC Braga, jilab fil-pożizzjoni ta' midfielder. Il-ġenituri ta' Tony se jkunu qed jgħixu jaħdmu wkoll il-Portugal. Tony se jkompli l-istudji akademiċi tiegħu fi skola li tilqa' studenti internazzjonali fi Braga.